It-turiżmu sportiv qiegħed ikun mutur importanti biex l-attività turistika fil-Gżejjer Maltin tibqa' waħda sostenibbli matul is-sena kollha, speċjalment fix-xhur xitwin. Dan jidher minn ċifri li ppubblikat l-Awtorità għat-Turiżmu waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġie spjegat li bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena ġew iġġenerati kważi 17,000 lejl f'lukanda mit-turiżmu sportiv. Dawn ir-riżultati pożittivi huma marbutin ma' reklamar b'saħħtu li qed jissarraf f'żieda inkoraġġanti fejn jitlu l-bed nights f'pajjiżna. Fil-fatt, fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena, f'pajjiżna saru diversi attivitajiet sportivi li raw diversi turisti barranin jiġu lejn pajjiżna. Fost dawn kien hemm ir-raba' edizzjoni tat-Tip Sport Malta Cup li kien turnew li ntlab fl-Istadium Nazzjonali ta' Taqali bejn it-18 u l-24 ta' Jannar bejn 4 timijiet mill-ogħla diviżjoni ta' 4 pajjiżi differenti. Avveniment ieħor li ġenera t-turiżmu sportiv kienet it-tieni edizzjoni tal-Intersport La Vallette Marathon u l-logħba ta' ħbiberija li għamel it-tim tan-nisa ta' Manchester United ma' Birkirkara. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, Karlo Mikallef, qal li f'dawn l-aħħar snin ġiet infassla strateġija mirata biex permezz tagħha inżidu t-turiżmu fix-xhur tax-xitwa billi jiġu offruti motivazzjonijiet li bihom jiġi attirat turiżmu ġdid lejn il-pajjiż. Permezz ta' turiżmu sportiv, permezz ta' tournaments, permezz ta' kompetizzjonijiet li rnexxilna nattiraw lejn pajjiżna, rnexxilna nżidu il-bed nights li jiġu fix-xhur tax-xitwa kif ukoll dħul importanti ta' miljuni ta' euro fil-industrija tat-turiżmu Maltija. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo saħaq kif beda proċess ta' ħsieb profond li permezz tiegħu il-prodott turistiku Malti jiġi ddiversifikat biex ikun attraenti għall-eżiġenzi tal-viżitaturi tal-lum il-ġurnata. Il-Ministru Bartolo qal li jekk wieħed iħares lejn l-ewwel riżultati ta' Jannar għal din is-sena, jara l-akbar wasla ta' turisti li qatt kien hemm fl-istess xahar, fejn anke kien hemm żieda fin-nefqa ġenerali li qabżet 17% meta kkumparata mal-2019. Dan kollu juri kemm tajba l-istrateġija tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu li qed tiġi implementata flimkien mal-Ministeru tat-Turiżmu bl-ikbar suċċess, hekk kif rajna li kellna l-aqwa Jannar f'termini turistiċi f'dawn l-aħħar snin sabiex bekk naraw illi r-riżultati ta' dis-sena jkunu pożittivi u nkomplu nħarsu għażmien li ġej. Il-prospetti għax-xhur li ġejjin jibqgħu pożittivi tant li f'Ġunju li ġej Malta mistennija tospita l-IPF World Classic Open Championship, avveniment sportiv li waħdu mistenni ġeneral fuq minn 10,000 bed night fuq 7 ijiem.